Residenti fil-faċilità korrettiva ta' Kordin li jieħdu sehem fil-proġett Love Faith Forgiveness qed jitħallsu tax-xogħol li jagħmlu. Dan intqal minn Mary Grace Pisani li tikkoordina l-proġett u s-Sinjura Michelle Muscat li bħala chairperson tal-Fondazzjoni Marigold tappoġġja l-proġett. Dawn id-dikjarazzjonijiet li kienu konfermati anke minn priġunieri ixejnu għal kollox l-impressjoni li ta' artiklu li der fuq it-Times of Malta. Love Faith Forgiveness huwa proġett li beda sentejn ilu. Hemm 14 il-priġunier li jieħu sehem fih u tom l-opportunità jitalmu l-ħijata tal-portieri. F'konferenza kien spjegat li kien fl-aħħar ta' frar li l-priġunieri irċivew pagament tax-xogħol li jagħmlu fuq portieri li issa qegħdin f'waħda mill-wards fir-residenza ta' San Vincenz. Mary Grace Pisani sostniet li malli tinħareġ l-invoice mingħand il-klient issir ħidma mal-faċilità korrettiva ta' Kordin u tara li r-residenti jieħdu l-flus tax-xogħol li jagħmlu. Is-Sinjura Michelle Muscat spjegat kif lan tal-proġett u li r-residenti jkollhom sena li jkunu jistgħu jsostnuha meta jtemmu is-sentenza tagħhom. Fil-fatt id-differenza bejn il-prezz tal-manifattura u l-prezz tal-prodott fis-suq tmur fond tal-vittmi, spejjeż kapitali, proġetti futuri, kif ukoll hemm pjan li persentaġġ minnu jmur bħala kontribuzzjoni għas-sigurtà soċjali. Michelle Muscat sostniet li l-proġett huwa investiment sabiex ir-residenti ikollhom xi ħaġa taħt rashom.